Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech talab għal seduta parlamentari urġenti nhar it-tnejn fil-Parlament. Bl-importanza ta' din is-seduta parlamentari tkompli tikber wara li Roberta Bela ma aċċettax ir-riżenja tal-Ministru Bajrin Camilleri mingħajr ma ħareġ komunikat uffiċjali. Kollox beda l-ħadd wara li l-Ministru tal-Intern Bajrin Camilleri offra r-riżenja tiegħu brabta ma' serqa ta' droga minn container li kienet jinżamm fi proprjetà tal-Armata. Kien l-istess Ministru li ħabbar dan fejn spjega kif matul il-lejl dan il-container kien zgassat u kien hemm serq minnu. Bil-Ministru jħabbar ukoll il-Brigadir tal-Armata Clinton J. O'Neill ġie sospiż. Fi stqarrija stampa l-Pulizija qalu li 200 kilogramma reżina tal-kannabis kienet nieqsa minn container li kien miżmum mill-Forzi Armati ta' Malta u li kellu s-siġilli maqtuwajn u kien ukoll jidher zgassat. Bil-stqarrija tal-Ministru Bajrin Camilleri tajt li din id-droga li nsterqet kienet inqabdet f'Ġunju 2024 u parti minna kienet għada ma nqerditx. Intant din l-aħbar mhux l-unika waħda li tabnet l-isem u r-reputazzjoni tal-Ministru Bajrin Camilleri, anzi hija aħbar oħra fl-lista twila ta' skandli. Tant li taħt it-tmexxija ta' Bajrin Camilleri, il-Ministeru tas-Sigurtà Nazzjonali sar Ministeru tal-Insigurtà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li żmien tiegħu bħala Ministru kien ikkaratterizzat minn skandlu wara l-ieħor fosthom. L-iskandlu ta' iktar minn 18,000 ID card li ħarġu irregolarment b'indirizzi folots. L-estensjoni tal-kuntratt ta' Angelo Gaffa bħala kummissarju tal-Pulizija li ħalla l-korp bla riżorsi biex jaħdem. Korruzzjoni fejn jitlu ċitazzjonijiet tal-leża. Trattament inuman fil-ħabs kif ikkonfermat mill-Ombudsman u żewġ Marokkini li ħarbu minn fuq ajruplan li niżel b'urġenza u li sissa għadna ma nafux sar minnhom. Għar minn hekk kompla jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma rajna l-ebda turija ta' rieda ta' riforma, viżjoni jew pjan minn dan il-Ministeru. Il-Partit Nazzjonalista kien ilu jisħaq li Roberta Bela kellu jneħħi il-Bajrin Camilleri meta bdew ħirġin l-iskandli. Imma dan ma għamel xejn. U issa għandu riżenja qudiem wiċċu li fi kliem Bernard Grech Roberta Bela għandu jaċċetta minnu fih. Ir-riżenja ta' Bajrin Camilleri ibis l-ewwel pass. Hemm bżonn bidla biex il-poplu Malti wawċi jerġa' ikollu fiduċja fil-mexxejja li suppost jiggarantixxu s-sigurtà tal-poplu. Temm jgħid Bernard Grech.